Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Siedna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-koll. Eżis ħuti nġbarnawn f'din il-sollenità tatluħ fis-sema tal-mulej. Ġesu għar il-speċjal missjoni tiegħu fostna jitlaq, mhux biex iħallina, imma jitlaq biex ibatilna l-Ispiritu tiegħu. Kemm il-ħajja tagħna fuq din id-dinja passaġġ hija mixja u l-post tagħna huwa l-ġenna, huwa ħdejn Ġesu. Għalhekk bi preparazzjoni għal din l-Ewkaristija, hekk fil-mixja tagħna lejn il-mulejja jew nirrikonoxxu ħtijietna nitolbu maħfra lil Alla biex ngħixu kif jixraq dan il-mument ta' dan is-sakrament kbir l-Ewkaristija. Fakkarkom l-qdisa tal-lum jabsu fraġġju għall-erweħ ta' Kelinu u Ġorġa Zammit. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem u bil-għamil u billi ħallejt dmirijieti, ħtija tiegħi, bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Eħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna l-tijiet tagħna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Glorja lill-Alla fil-għola tas-smawiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadorawk, natuk ġieħ, irroddulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla, ħaruf Alla, bejn il-Missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenna għalina. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Int li qiegħed fuq il-lemejn tal-Missier, ħenna għalina. Għaliex inti l-waħdek għaddejs, int waħdek mulej, int waħdek fl-ola Ġesu Kristu, mal-Ispiritu Santu, fil-glorja tal-Missier Alla. Nitolbu. U Alla li tista' kollox, għamel li b'ferħ għaddejs irroddulek ħajr, għax Kristu, ibnek, bit-tloħ tiegħu fis-sema imexxina bla qiegħda l-quddiem fit-triq tagħna lejk u jimlina bit-tama li aħna il-ġisem tiegħu qatt naslu wkoll għal dik il-glorja li fiha daħalu ir-raj u r-ras tagħna. Ibnek Ġesu Kristu Siedna li Alla u miegħek jgħix u jisalta flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Bidu tal-ktib tal-Atti tal-Apostli. Fl-ewwel rakkont tiegħi, Teofolu, tkellimt fuq dak kollu li Ġesu kien għamel u għallem minn mindu beda sal-jum li fih kien maħud fis-sema, wara li permezz tal-Ispiritu Santu tal-ordnijiet tiegħu lill-Apostli li hu kien għażel. Wara l-passjoni tiegħu derilhom u tagħhom ħafna provi li hu ħaj. f'40 jum rawh kemm il-darba u kellimhom fuq il-ħwejjeġ tas-Salna Talla. Meta kien għadu magħhom ordnalhom biex ma jitilqux minn Ġerusalemm imma joqogħdu jistennew sa ma jisseħħ il-wegħda tal-Missier. Li fuq qalilhom smajtu x'kont qedtilkom, Ġwanni għammed bl-ilma, imma intom fi ftit jiem oħra titgħamdu bl-Ispiritu Santu. Kif kienu flimkien staqsuh, mulej u dan iż-żmien li fih se terġa' twaqqaf is-Salna ta' Iżrael? U iġibhom, mhijiex biċċa tagħkom li tkunu tafu il-waqt u żmien li l-Missier għażel bis-seta tiegħu. Imma meta jiġi fuqkom l-Ispiritu Santu, intom tirċievu l-qawwa u tkunu xhieda tiegħi f'Ġerusalemm, fil-Ludija kollha u s-Samarija u satru fl-art. Wara li għal dan huma ħarsu lejh kien meħud il fuq u sħaba ħaditulhom minn quddiem għajnejhom. Waqt li kienu bajnejhom fis-sema iħarsu lejh sejjer, f'daqqa waħda deru ħdejhom żewġ irġiel libsin l-abjad u qalulhom: Irġiel tal-Galilija, x'intom tħarsu lejn is-sema?
Dan Ġesu li kien meħud minn magħkom lejn is-sema qatt jerġa' jiġi kif rajtuh sejjer. Il-kelma tal-mulej irroddu ħar lill-Alla. Sarmi sponsorjali ngħidu flimkien Alleluja, Alleluja, Alleluja. Alleluja, Alleluja, Alleluja. Popli kollha ċabċbu idejkom, għajtu bleħen ta' ferħ lill-Alla. Għax il-mulej l-oli u tal-biża' sultan kbir fuq l-art kollha ngħidu flimkien Alleluja, Alleluja, Alleluja. Tela Alla bajjat ta' ferħ, il-mulej bid-daq ta' trombi, għannu lill-Alla, għannu lis-sultan tagħna għannu ngħidu flimkien Alleluja, Alleluja, Alleluja. Għax Alla is-sultan tal-art kollha, għannulu bis-sena għanja sabiħa, isaltan Alla fuq il-ġnus kollha, joqgħod Alla fuq it-tron imqaddes tiegħu ngħidu flimkien Alleluja, Alleluja, Alleluja. Għari mill-littra ta' San Pawlu Apostlu lill-Efesejn, ħuti. Alla ta' Sejdna Ġesu Kristu, il-Missier tal-Glorja, jagħtikom spiritu ta' erf u rivelazzjoni biex tarfuh sewwa. U jdaw lilkom l-għajnejn ta' qalbkom biex tarfu x'inhi t-tama tas-sejħa tagħkom, x'inhu l-għana tal-glorja tal-wirt li tagħkom taqsmu mal-qaddisejn. Tarfu x'inhu l-kobor bla qies tas-seta tiegħu fina li hemm minna skont il-ħila tal-qawwa kbira tiegħu li ħaddem fi Kristu meta qajmu mill-imwiet u qiegħdu fil-lemin tiegħu fis-smawiet, il-fuq minn kull saltna u seta, minn kull qawwa u ħakma, il-fuq minn kull isem li jissemma, mhux biss sa żmien ta' issa imma wkoll għalli ġej. Iva, qiegħed kollox taħt riġlejh u għamlu ras fuq il-Knisja kollha li hi ġismu, il-milja ta' dak li jimla kollox f'kollox. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħar lill-Alla. Morru għamlu dixxiepli mill-ġnus kollha jgħid il-mulej, jiena magħkom dejjem sal-aħħar taż-żmien. Il-mulej magħkom. Eluq tal-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien 11 id-dixxieplu telqu lejn il-Galilea u marru fuq il-muntanja fejn kien ordnalhom Ġesu. Kif raw inxteħtu qudiemu, għalkemm xi wħud ddubitaw. Ġesu resaq lejhom ikellimhom u qalilhom lili ingħatat kull seta fis-sema u fl-art. Morru mela għamlu d-dixxiepli mill-ġnus kollha u għamduhom fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu u għalmuhom iħarsu dak kollu li ordnajdilkom jiena. U ara jiena magħkom dejjem sal-aħħar taż-żmien. Il-kelma tal-mulej. L-eluq tal-Evanġelu ta' San Mattew. Wieħed iħares u jaqra dan tgħidu li dan x'għandu x'jaqsam matluq fis-sema ta' Ġesu, anzi, Ġesu qed jgħid il-kontrarju hawnhekk, jiena ara nibqa' magħkom dejjem sal-aħħar taż-żmien. Min jaf kemm orku idejhom l-apostli qalu fl-aħħar wara 40 ġurnata jidrilna u narawh u ma narawhx iddeċieda li jibqa' magħna. Però Ġesu ma kienx qed jirreferi għalih għax hu postu kien is-sema, niżel fostna sar bniedem bħalna ta' ħajtu għalina u postu kien ħdejn Ġesu. Kien qed jitkellem
li ħajbatilna difensur, ħajbatilna l-Ispirtu ta' Alla li niċċelebraw bħallum ġimgħa. Issa, dan il-kliem indirizzat l-Apostli. L-ewwel punt li rrid ngħidilkom, il-Knisja, u din iridu nitgħallmuha darba għal dejjem ta' il-Knisja, meta aħna ngħidu l-Knisja mhumiex il-qassisin u l-isqof. Il-Knisja huwa aħna wkoll. Ma teżistix Knisja mingħajrkom. U din iridu nibdew mhux ngħixuha għax inkella l-Ispirtu ta' Alla għadu ma ħadimx fina ta'. Jiena ninkett meta tiġri xi ħaġa fil-Knisja li tista' tkun ħażina u jkun ħaqqa l-kundanna bħalma kellna. U aħna ma nweġġewx. Jekk jiena parti minn dan il-ġisem ta' Kristu, jekk ġara skandlu fil-Knisja, inweġġa. Għax dak huwa ġismi. Mhux inkomplu, jekk sar il-ġejt fil-Knisja għandi nkun kuntent. Għax dak huwa jiena wkoll. Jien dik li tinkwetani l-iktar, illi ma nħossunix parti, nitkellmu il-qassisin l-isfijiet. Nemnu jew ma nemnux li aħna parti minn din il-Knisja. L-ewwel punt. Ġesu qed jindirizza lill-Apostli, qed jindirizza lilna. Mela aħna rridu nkunu parti minn din il-Knisja, mhux bil-kliem biss. Jekk jien nagħmel parti minn dan il-ġisem, jekk għandu marda dal-ġisem li tweġġani. It-tieni punt. Kristu jibni fuq id-dajjef. Il-Knisja ilha teżisti 2023 sena. L-ebda istituzzjoni fid-dinja ma ilha teżisti daqshekk. Kemm kien hawn nies kbar, Napoleon, l-Imperu Ruman, gvernijiet, nies kbar. Għaliex? Għax il-Knisja mhix immexxija mill-bnedmin, hemm l-Ispirtu ta' Alla. Fina, aħna, Kristu jibni fina u jibni bina. Allu volju aħna dajfin. Anzi, fejn hemm id-dajjef Ġesu jibni. Ħa nagħmel żewġ punti li jinsibuhom fil-Vanġelu tal-lum. Aħna qed ngħixu f'soċjetà li trid kollox perfett. Tidux għalikom in-nisa x'anki l-irġiel jagħmlu għadin, imma xi nagħmlu selfies irridu neħu t-tikmix, ix-xahar irridu sabiħ, kandi xahri qed jaqali, għalet jgħid ma qatx ninkwieta, jkun baqa' li ftit inqaxxru. Ħalli ma jkollix inkwiet. Imma naraw kif nagħmlu biex inkabbru x-xahar, għax aħna mhix budejn lejn il-perfezzjoni. It-trikk laqalu illi naċċettaw li aħna mhux se nibqgħu perfetti u maħniex perfetti. Meta naċċettaw li aħna maħniex perfetti, Alla jista' jibni fuqna. Is-superf x'qed tipprova tagħmel id-dinja tal-lum, twarrab il-Alla. X'qed tgħidlu d-dinja tal-lum? Jien m'għandix bżonnok, għandi x-xjenza, għandi l-mediċina, mbagħad naqra ta' virus. Farrak id-dinja. Imbagħad naqra ta' mikrobu, jew ma nafx x'inhu jiena, tal-kanser ma sibnilux tarfu. Imma aħna tlajna fil-qamar, ma nafx m'għandna. Imma mbagħad u ma naċċettawx li aħna dajfin. U Alla jibni fuq id-dajjef. Ħa naraw mill-Vanġelu tal-lum. Ġesu fuq min qed jibni? Qed jibni fuq 12 l-Apostlu li jaqsadhom 12. Għax wieħed minnhom żarma 11. Kollha midin bejn il-Vanġelu jgħidilna tal-lum. Ara kemm hu sabiħ. Kif raw inxteħtu qudiemu bħalma għamilna aħna. Lew nettelew fuq il-muntanja fejn indikalhom Ġesu. Ġifieri nimxu fuq il-kliem ta' Ġesu biex niltaqgħu miegħu. Kif raw inxteħtu qudiemu aħna hawnhekk niġu l-Knisja għax nemmnu u ninxteħtu qudiemu.
Ara xejdilna l-Vanġelu, għalkemm xi ħut iddubitaw. Mija fil-ħajja tiegħi jiena anke bħala saċerdot, għalkemm nemmen imma ħossu li abbandonani kultant u ngħidlu imma fejn int. Iwa, illum il-ħadd qomt b'dari uġani, għandi ġurnata xogħol qudiemi wara li jien hekk ngħidlu ta' kultant, wara li qed inservik iwa sallabtnej. Imma fuq dak jibni Ġesu. Meta jien ninduna li jiena mhux bil-kapaċità tiegħi qed immexxi l-familja, mhux il-Knisja, mhux jien qed immexxiha, imma huwa l-Ispirtu. X'in nagħmel dak il-vojt f'qalbi għax naċċetta illi mhux kollox jiena hemmhekk jidħol l-Ispirtu ta' Alla. Fejn m'hemmx supervja, fejn hemm l-umiltà, fejn naċċetta li jindajjef. L-Apostli kienu dajfin. Indunajtu fil-Vanġelu, Ġesu resa ikellimhom, u niżel ikellimhom. Ġesu jinżel jitbaxxa għad-djufija tagħna. Mela d-djufija tagħna ma tix taqtalna qalbna. Għax jien naqa' fid-dnub ma jfissirx li Alla ma jħobbnix. Ma jfissirx li m'hemmx rimedju, ir-rimedju qiegħed hemm il-qrar. Ir-rimedju hemm qiegħed għax Ġesu ġa salvana. U dan huwa s-sabeħ tal-fidi tagħna li Alla jħobbna kif aħna kemm il-darba ngħidha jien. M'hemmx bniedem għamel x'għamel f'ħajtu illi Alla ma jħobbux. Illi Alla mhux lest jerġa' jagħti ħajtu għalih. Li f'għajnejn Alla aħna kollha għandna valur imprezzabbli. U meta nindunaw b'dan aħna nsibu dak il-vojt f'qalbna, dik is-supervja titlaq minn qalbna, ikollna dak il-vojt fejn nistgħu nilqgħu lil Ġesu. Il-problema tad-dinja tal-lum hi li qalbna mimlija b'ħafna affarijiet. Laqqas, attenti ta' aqqas baqalna ħin għal ġenituri anzjani tagħna, għal uliedna, imma mbagħad baqalna ħin biex naħdmu daqs, ħanejt kelma forsi ftit jibsa, daqs bowla, biex nimlew qalbna bil-flus. Irridu nieqfu naħsbu eżis ħuti. X'inhu importanti li jien qattajt żmien ma' uliedi mal-ġenituri tiegħi li huma anzjani, jew li ħdimt biex imbagħad għandi nofs u għandi d-dajsa u għandi l-karozza u għandi 4 appartamenti li nikrihom, imma mbagħad tlift ir-relazzjoni ma' dawk ta' madwari. Il-uliedi ma nafhomx. Uliedi ma jafunix. Uliedi l-ħabib tagħhom huwa aktar il-laptop u t-tablet u l-mobile milli jiena. U mbagħad nistaġbu għaliex it-tfal tagħna ma nistgħux nikkontrollhom. Kif ħadd ikkontrollhom? Jekk qatt ma kont hemm jiena. Jekk jien bħala saċerdot ma fitxejx li nkun ma' n-nies ħsibni biex f'affarijiet oħra. Kif nippretendu? Mhux biex inċanfarkom ta' mhix kwistjoni ta' ċanfiri, kwistjoni li nieqfu naħsbu. Nieqfu naħsbu, eżis ħuti. Għax iż-żmien jgħaddi, jaqqas nindunaw kif. It-tfal tagħna fil-li jkunu hekk u fil-li nsibuhom hekk. Fil-li nkun f'saħħti ta' 20-30 sena u fil-li nirrealizza li akkwistajt il-ġid tad-dinja kollu dal-Vanġelu jgħidu ta' mhux jien. U tlift ruħi. U x'in ikun għadda żmien jekk jiena għamil ġimgħa ma tlabx ma rsaqx lejn Alla għaddiet dik il-ġimgħa ta' mhux ħadd terġa' tiġi ta'. U dan li rridu naħsbu eżisu, dan li qed jgħidilna l-Ġesu. Jiena magħkom sal-aħħar ta' żmien, però jien ma nisfurzax ruħi fuqkom għax jiena nħobbkom. Tħossukom abbandonati kultant bħalma ħassewhom l-Apostli, bħalma ħassu Ġesu. Imma Ġesu jippermetti li nħossu dak il-vojt, ħalli nirrealizzaw li għandna bżonnu. U ħanieqfaw, ħanagħlaq. Ara kemm hu kbir Alla ta'. Alla lienna tagħna ħajja. U din il-ħajja lienna tajilna biex inkunu miegħu għall-eternità.
tibda aħna nibdew fil-Knisja u liedna illum niddubita wkoll ta' xina kultant nisma' li għad baqa' ġenituri għaw ġenituri laqqas jgħidu l-tfal tagħhom biex imorru l-Knisja. Huma ma jmorrux, ovvjament ma tisibu diffiċli biex jgħidu lil-uliedhom. Imma nibdew fil-Knisja, jien fi żmien almenu bdejna fil-Knisja, mbagħad forsi nabbandunaw il-Alla għax nkunu f'saħħitna fl-aħjar ta' ħajjitna. Imma Alla kemm iħobbna, imbagħad nibdew b'dak li ngħidu bit-Taljan l-aċċakki daqqa juġani hemm, u mbagħad nibda ninduna li wiċċi qed jitkemmex, mbagħad nibda ninduna li qed jaqali x-xahar, u nibda ninduna u nfittex forsi xi ftit aktar il-Alla x'nibda nirrealizza li wara kollox il-ħajja għandha tot ta' snin. U nibda ngħid għarix imħabba lajtina ċertu diffikultajiet anki tbatijiet fix-xuħija biex nersqu aktar lejh, għax kieku laqqas nirrealizzaw illi aħna maħniex għalaw. Għalkemm jiena ngerger kultant għax daqqa juġani dari, daqqa xi kollok ċertu eta jibda blumdita jibda jeħel kollox. Jiġifieri imma huma grazzi fl-istess ħin għax inti tbeda tirrealizza illi hawnhekk qiegħed misluf. U xi darba jekk ngħixu sewwa rridu nitilgħu ħdejn Ġesu bħalma telgħu. Dak huwa pajjiżna Iżżudi. U għalhekk ngħidilkom ejjew nkunu bil-għaqal u jiena magħkom ejjew nkunu bil-għaqal u naħsbu ftit f'dik il-paċi li l-Ispirtu tal-Alla biss kapaċi jagħtina. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Ejjew issa bil-qalb nqumu bil-wieqfa u nistqarru l-fidi tagħna billi ngħidu jiena nemmen f'Alla wieħed il-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-ard, dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. F'mulej wieħed Ġesu Kristu, ibn waħdini ta' Alla, ibnissel minn missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawn minn dawn, Alla veru minn Alla veru. Ibnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox u niżel mis-smawiet għalina l-bnedmin. Għal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem, salbuha għalina, bata taħt Ponzu Pilatu, mitu difnuh, fi tielet jum qam minn bel-wit skont il-kodba mqazza u tela s-sema qiegħed fuq l-lemin tal-missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-saltna tiegħu ma jkunlix tmir. U fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben li hu meqjum mweġġa fl-imkien mal-missier u mal-liben u li tkellem f'hom il-profeti fi knisja waħda qaddisa, kattolika, apostolika, nistqarma mudija waħda għal maħfra ta' dnubiet u nistenna il-qawma mill-wiet il-ħajja ta' żmien li ġej. Il-mulej tela fis-sema biex jibqa' dejjem magħna ejjew mela nresqu talbna u ngħidulu Sultan tas-sema u l-art ismana. Mulej inti dejjem magħna sal-aħħar ta' żmien, ixħet il-barka tiegħek fuq il-Knisja tiegħek biex il-kol flimkien nibqgħu fidili għall-kelma tiegħek nitolbu. Mulej saħħaħ ir-rieda tal-mexxejja politiċi biex bl-azzjonijiet tagħhom ikunu xhieda tal-imħabba tiegħek u jaħdmu tas-sew għall-paċi f'din id-dinja nitolbu. Kun mulej ma dawk fostna li huma għaddejjin minn xi kriżi, għamel li jsibu persuni li jgħinuhom u juruhom imħabbtek, nitolbu. Mulej inti tlajt fis-sema u hemm ħejjejt post għalina l-koll, għamel li kuljum nixxenqu għal dan il-post, nitolbu. Sawwab mulej fi qlubna id-dija tad-dawl tiegħek biex nimxu bla waqfin fit-triq tal-kmandamenti tiegħek ħalli ngawduk għal dejjem fis-sema bi Kristu Sidna. Benedetto sei tu
benedetto sei tu, Signore di tutto l'universo, per la tua bontà abbiamo tutto questo. Itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla il-Missier li jista' kollox. Fiċċju kontana mulej ser nofrulek is-sakrifiċċju tal-fidwa. Aħna u nagħtu ġieħ lill-ibnek fit-tluħ tiegħu fis-sema. Għamel li b'din il-qima qaddisa tagħna u bil-grazzja tiegħek nintrefgħu lejn il-ħwejjeġ tas-sema bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tas-sew mulej tajjeb u ta' ġejta s-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek iżda ferħ akbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie sakrifikat Kristu, il-ħaruf tal-għid tagħna. U bl-offerta tal-ġisem tiegħu fis-sakrifiċċju veru tas-salib temm is-sakrifiċċji kollha ta' qabel waqt li ntelaq f'idejk għas-salvazzjoni tagħna sar għalina il-qassis, l-artal u l-ħaruf. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid mxerred u kull imkien fid-dinja il-bnedmin kollha jintlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema ma' setat tal-anġli jinsġulek innu ta' glorja u bla għeda itennulek u jgħidu Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewit u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-ogħla tas-smewit. Min ġej sem il-mulej. Qaddis tas-sew int mulej jistħoqlok it-tifħir tal-ħolqien kollu, għax bibnek Ġesu Kristu Sidna u bil-qawwa tal-Ispiritu Santu inti tagħti l-ħajja kollox tqaddes u tibqa' tiġbor għalik poplu biex mintloħ ix-xemsa sanżula ssirlek offerta safja. Għalhekk mulej ġejna quddiemek dawn l-offerti biex ikunu konsakrati lilek. Miċċu kontana nitolbuk qaddishom bl-Ispirtu tiegħek biex isiru il-ġisem u d-demm ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna. Li bik-mandament tiegħu qegħdin niċċelebraw dan il-misteru. Għaxu fil-lejl il-feħ ingħata għalina ħajl ħobs, radlek il-ħajr, birek, qasam, ta' li d-dixxipli tiegħu qal, ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi, radlek il-ħajr, birek, tali d-dixxipli tiegħu u qal, ħudu u xorbu minnu l-koll, x'dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għal bnedmin kollha, għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi.
Għalhekk mulej aħna nagħmlu dan tifkira tal-passjoni li bija ibnek f'dina u tal-qawmin u t-tluq gloris tiegħu fis-sema aħna li qegħdin nistennew u nittamaw it-tieni miġja tiegħu brat il-ħajn nofrulek dan is-sakrifiċċju ħajju qaddis. Ħares nitolbuk lejn l-offerta tal-Knisja tiegħek ara fiha l-vittma li bis-sakrifiċċju tagħha rid terġa' tħabbibna miegħek. Għamel li aħna li ser nissaħħu bil-ġisem u d-dem ta' ibnek nimtlew bl-Ispirtu qaddis tiegħek nkunu ġisem wieħed u ruħ waħda fi Kristu. Nitolbuk li hu jagħmel minna offerta li tibqa' għal dejjem quddiemek biex ikunu nistgħu niksbu l-wirt mal-magħżulin tiegħek, mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Martri glorjużi tiegħek, mal-qdisin kollha li kif nittamaw jidħlu dejjem għalina quddiemek. Għamel nitolbuk mulej li din il-vittma li terġa' tħabbibna miegħek tkun taslim u salvazzjoni għad-dinja kollha. Wettaq fil-fidu fl-imħabba l-Knisja tiegħek tul il-mixja tagħha f'din id-dinja l-għaddej tiegħek il-Papa Franġisku, l-isqof tagħna Anton, l-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek. Ilqa' bit-tieba talb u x-xewqat ta' din il-familja li inti trid tinġabar madwarek. Qader Missier Ħanin l-ulidek kull fejn jinsabu waqadhom miegħek il-koll. Nitolbuk ħenna l-ħutna mejtin, b'mod partikolari li niftakru f'Kelinu u Ġorġa Zammit. Nitolbuk iddaħħalhom fis-saltna tiegħek fejn nittamaw li aħna wkoll għad naslu biex il-koll flimkien nitaxxu għal dejjem bis-seb tiegħek bi Kristu Sidna li beħen titfawwar id-dinja b'kull ġid. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. F'din il-mixja tagħna lejn is-sema pajjiżna, f'din il-missjoni tagħna li Alla fdalna biex inxandru bħajjitna l-kelma tiegħu ejjew ngħinu ruħna billi ngħidu t-talba li għallimna Ġesu. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk ukoll fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. Ma daħalniex fit-tiġrid, iżda ħelisna mid-deni. Ħelisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħinina tiegħek il-paċi fi żmienna biex ikunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek nħallilkom islim, natikom islim tiegħi la tħarix lejn dnubietna, żares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, qed jaslimu l-għaqda li trid fiha li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Natu sinjal ta' paċi li xulxin. Paċi magħkom, paċi magħkom, paċi magħkom. Il-ġisem flimkien mad-dem tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu kun jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Dan huwa l-ħaruf talla, dan huwa dak li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħinjin dawk li huma mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem flimkien mad-dem tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu kun jiswew lilna se nitqarbnu bihom. Dem ta' Kristu.
U Ġesu nirringrazzjawk tal-li fl-imħabba kbira tiegħek għamiltna parti minn din il-Knisja tiegħek. Wetna l-miġja tal-Ispirtu fuqna. Tina l-kuraġġ biex nkunu xhieda tiegħek fid-dinja kollha bl-imħabba tagħna lejn il-proxmu. Billi nħossuna parti mill-Knisja tiegħek, parti mill-ġisem mistiku tiegħek. Ġesu għadirna fid-djufija tagħna u ibni l-Knisja tiegħek fuq id-djufija tagħna biex nafdaw fik għax inti huwa dak li tmexxina u tmexxi l-Knisja tiegħek. Glorja lill-Missier lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox għalkemm aħna fuq din l-art, inti tatina fidejna l-ħwejjeġ tas-sema. Għamel li l-poplu Nisrani jinġibed b'xewqa qaddisa għas-sema, fejn diġà tinsab miegħek in-natura tagħna l-bnedmin bi Kristu Sidna. Nmulej magħkom, berikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Ħanagħmel xi avviżi, kont se ninsihom. Mela, il-velja tal-għid nhar is-Sibt li ġej fis-27 ta' Mejju fit-8:30 l-Isqof Anton Tewma ser imexxi il-velja tal-għid il-50 fuq it-suntir ta' dan is-santwarju. Neħġukom li ninġabru fl-imkien ma' Omna Marija nitolbu l-Ispirtu Santu jġeddidha bid-doni tiegħu. Minħabba li l-velja se ssir fit-8 ta' filgħaxija ma hux ser ikun hawn il-qudiesa tas-Sibt filgħaxija tas-6:30. Ħajkun hawn barbecue b'risq id-dar tal-irtiri tas-santwarju sabiex jinġabru l-fondi meħtieġa d-dar tal-irtiri li qed tinbena il-helpers tas-santwarju ser organizzaw barbecue nhar it-3-6 ta' Ġunju l-għada tkun holiday fis-7:30 quddiem is-sala tas-santwarju taħt it-suntir. Il-biljetti jinkisbu mill-ħanut tas-santwarju jew mingħand il-helpers. Ikun hemm xi premijiet u rigali jistgħu jintrebħu wkoll. Għotja tad-dem inħeġġukom bħas-soltu biex minnu f'saħħtu llum il-ħadd 21 ta' Mejju imur jagħti d-dem li huwa tant bżonn bejn it-8:30 u s-sija ta' wara f'sinar fil-Berġa tax-Xewkija. Tinsewx tieħdu magħkom il-karta tal-identità. Morru fil-paċi ta' Kristu. Nawguralkom il-ġurnata tal-ħadd it-tajba.